L-ammont ta' containers li daħlu fit-terminal tal-Port Ħieles bejn Marzu u April naqas bi kważi 36% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Iċ-ċifri uffiċjali indikaw ukoll l-operatur ta' trasport u loġistika Express Trailers kellhom tnaqqis ta' 40% fix-xogħol tagħhom. F'kumenti li tal il-Gazzetta Business Observer, il-kap eżekuttiv tal-Freeport Alex Montebello għalli bħalissa l-Freeport jagħti bagħti riperkussjonijiet kbar minħabba l-imxija tal-coronavirus. Infatti il-volum tax-xogħol naqas b'terz fl-ewwel xhur minħabba d-daqqa tal-pandemija. Il-Port Ħieles jaħdem ma' aktar minn 90 port internazzjonali b'5 minnhom jinsabu fil-Mediterran. L-istess kumpanija timpjega 1500 ħaddiem. Montebello qal li x-xogħol tal-impjegati fil-Port Ħieles kien u għadu importanti ferm, ħidma infisra bħala kruċjali fil-mumenti kollha li s'issa għexna tul din il-pandemija u istastqar li s-settur tal-kummerċ bil-baħar ħadaqqa kbira u bħalissa l-Freeport jgħat jaffaċċja sfidi enormi kemm bħala importazzjoni u kif ukoll bħala esportazzjoni ta' xogħol. Fil-bidu ta' din il-imxija, numru ta' ħaddiema tal-Freeport baqgħu jagħmlu dak kollu possibbli biex iwasslu l-aqwa servizz u bil-mezzi tagħhom anke taw kuraġġ lil ħaddiema li jinsabu fuq quddiem fil-ġlieda kontra l-coronavirus, inkluż dawk fl-isptarijiet.